zbiće ove moce. Lori, c'è tabella. Inzia, è un ciabetta, flore tu ci pieli. Ma che ci vuole io? Oh, lessa, tena il kel. E io, ma lessa, so, così, che? Ici, Lori, ici. Ciao Betta. Non scella così. Ma che zanzetta pistoli? Inza halli kel. Io impedi nemmeno le dar. Da se, io non riesco, se vuoi ciao Betta malai, sarà tanti e cori. Alla fu da sit, e stiamo a stai chiede dar. Ti puoi parzata ciò? Io, a me, a... Stanno a volte, non sei a tu. Uħna t-nin kveta għalieħ. ċuħi, xie sul kassar? Ħajta li t-nebbel xitla? Allora fema bħadġu sul, sul kassar, mele t-sol mente signorina, fħadġrok. Skużi, ta' l-informazzjoni tijak mux għet t-zomni fħadġru? Ma jem fħadġrok, narak signorina. L-affarijiet mux jifqedin jitrobi sul kħadġ. Jitħad diġi ġar karotta xie għamraġa jiġu għarajja. U sabit njaw, għax maħt fiġabetta barra, ma staċi l-suq. Kem kombinazzjonijiet? Daw, skużi għax ħagġa, rutki, ċempen il-porter, għalli tarra ġar xaħġa. Aw, rutki, bħoċ għazza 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 Rudki, mor poġġa fil-friġġ. Ħallik minn hi, taf kemm inna nistennewha u jekk ma nafux xi ġrali, kont imma x'impiċċ. U fuq kollox dik wara ta' snin kollha x'iġa ġiet tagħmilha. Tgħid x'kont magħha? Iva lek ġejtol. Biex insejħilkom rasqom li sul kassar ma dam xi xejn. Eħe, taf xi ħadd inten għandek fuqek u l-istess li ħalli għandek int. Għandek il ħelwa! Għax poġġejtlu fuq huwa fiċtulu. Missek tist ħidek! Naħseb għamilt sew l-qattu ġejt biss iskassar. Anke jiena l-ewwel sibta bidila biex nemminhom. Jien kontent.